Matul l-2017 mhux se nsaqsu jekk il-Gvern Laburista huwiex korrott jew le għaliex l-aħħar snin kienu xhieda biżżejjed ta' dan. Se nsaqsu jekk hux aċċettabbli li l-poplu Malti Wawċi jitmexxa mill-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'riċeviment organizzat tal-attivisti tal-partit. Huwa aċċettabbli għalina bħala poplu illi nitmexxew mill-aktar gvern korrott li qatt kellu pajjiżna fl-istorja tiegħu u r-risposta illi għandna nagħtu għandha tkun ċara. Le, mhuwiex aċċettabbli għalina illi nitmexxew minn gvern korrott. Waqt l-indirizza lill-attivisti li refera lihom bħala familja tant importanti għal Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil fakkar kif it-tmexxija ta' Joseph Muscat kienet dominata mill-iskandli. Fil-waqt li ħass punt mill-aħħarijiem ta' festi, Simon Busuttil irrefera għar-rigal li Muscat u l-eqreb nies tiegħu taw lill-poplu Malti Wawċi iż-żieda fil-prezz tal-petrol u d-diesel. U dan fil-waqt li l-membri tal-gvern ta' Muscat, inkluż il-Prim Ministru stess, kienu għaddejjin bi vjaġġ wara l-ieħor madwar id-dinja, fosthom fl-Azerbajġan, Xangaj u fl-iktar lukandi lussużi f'Dubaj. Dan biex ma semmux il-Panama fejn il-Ministru Konrad Mizzi Kembri fetħu kontijiet segreti. Tan daru mad-dinja li l-uffiċċju tal-Prim Ministru kien qed jaqbes il-budget allokat lilu għas-safar minn 640,000 euro għal 2,240,000 euro. Nefqu wkoll bla doċċ fuq il-propaganda u fi flus għal dawk li sejħu bħala nies ta' fiduċja.